F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sera tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lill-attur komiku Kevin Nawdi li bħalissa għaddej bl-aħħar preparamenti għall-ispettaklu komiku il-ġdid tiegħu li ser jiddebutta bih il-weekend li ġej fit-Teatru Manuel. Kevin jibbaża l-ispettaklu komiku tiegħu fuq dak li għaddi minnhom ta' kuljum, kif b'mod uniku jirnexxielu jitrasforma il-ħajja ta' kuljum dak li għaddi minnhom f'battuti komiċi li impossibbli ma titħaqx għalihom. Jien għandi kurżità biex inkun naf x'jiġri meta Kevin ikun għaddej bix-show tiegħu ikollu xi dettalji dwar il-ħajja personali tiegħu, dwar il-ħajja intima u fl-udjenza jkun hemm il-kunjati. X'jagħmel? Niltaqgħu ma' Kevin minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering. Is-sera tat-tajba nilqakom għal prime time illum jibda l-aħħar weekend ta' Novembru. Il-weekend li ġej għal mistiden tiegħi l-lejla huwa weekend importantissimu għax fil-fatt ser jiddebutta fit-Teatru Manuel bl-ispettaklu l-komiku l-ġdid tiegħu. I have something to say. Il-lejla miegħi l-uniku mimli enerġija, però jibża minn asfur, mawx bħalu u mnalla Kevin Nawdi. Is-sera tat-tajba. Manna l-ħatta u jina windis għedin. Kif Forse jinta wara u kolor sew jafint, kolor sew. U rajt u. Nelle edha tfittex, ma fxek u xaxet il-xom li l-ek. M'għandix klip id-darġi, ma jistax ikun. Inta għandi tfal li kieku. Fejn poġġi. Poġġi ħdeja, ħatamlu ħbiet. Poġġi, ħatamlu ħbiet. Alright, Nelly, jistaj poġġi ħdejk. Alright, u le għamilna U hekk alright u. Għamilna, mela, anzi minn Mellisa dik liktar li tuħu għoz. X'inhi dik il-kelma? Ma tantx qed tuħu għoz. Mellisa. Issa taħrab il-bot minna. Mux jisimha? Nelly. Nelly, bdejt nifmek Leli qabel. Le, girl dik. Kevin, għandi bżon nimla d-dettaljien biex nżommu ma' tradizzjoni. Spara. Isem ikun jom? Kevin Nawdi. Isma, ġili, riċerkaj xifisser ismek? Le. Ġej mill-Irlandis. Iva, le, Kevin, eżatt, il-isem. Ifisser handsome, raġel sabiħ, veru. Jaħasat ta' inti mux jien, ma insomma. Fejn, data ta' twelit? 7-11-79. 15 ilu ċelebrajt, mela. Ok, jisek ta' 98 inti u koll. Zom, meta inti? Tal-83, tal-83, hemm differenza. Fejn itimwilet? Malta? Malta. Palasta. Residenti? Palissa n-naxxar. Naxxar. Professjoni? Professjoni Creative Director. U attur? U attur ma... Isma, kif il-weekend li ġej ħad iddebutta fl-iktar teatru prestiġjuż li għandna Malta. Min jaf kemm inteċitat? Issa ara ikolli build-up ta' ċitament, issa jibda the calm before the storm, dak it-tip. Pride, darba pride għandi ħafna, għax cherry on my cake qed insejjaħlu jiena. It's like, taf kint, għaxġal 5 wiegħed, allura. Mira importanti, le? Il-Manuel, Il-Manuel. Wara Manuel x'nagħmel imbagħad. Kif, l-ispettaklu tiegħek kun ibbażat fuq dak li tgħaddi minnu kuljum, b'mod uniku jirnexxilek titrasformah f'battuti li impossibbli ma titħaqx għalihom. L-iskript meta tibda tiktbu? Jiġi, proċess, mux għanajdlu twil, ma jibdaw l-affarijiet tek, għanbejħ il-bib, nkun ma jinn, nkun wherever. U tibda taraf ċertu affarijiet. U episodju li ġu f'ħajitna ġvi, bdiet it-tifla l-iskola żgħira fej 6 snin il-kbira marċevejna xejn mill-iskola kollox.
Di bdiet, f'ġimma ġabejna email daqsek, tal-eħi. Din hija dil-ħajja personali tiegħek li ovvjament minna jirnexxilek toħroġ il-battuti. Jien il-kurżità tiegħi hija x'in ġieli ġej show żmien tiegħek. Inti wkoll ġieli tirrakkonta dettalji intimi tal-ħajja tiegħek. Meta jkun hemm il-kunjati? Fiex jidher dal-programm? Fit-8:15. Tajjeb. Meta jkun hemm il-kunjati fl-udjenza x'tagħmel? Nindirizzhom. Iġifieri mhux taqbiżha dik il-parti. Le. Pjuttost darba, ma naqs nistana, kont għaddej fuq sketch, mbagħad, to be honest, ftakart li hemm is-sira. Iġifieri kont wasalt fid-dettalji kollha. Dettal għattom kollha u. U x'għamlet? Ma tftakart, għattela niftakar li għaw il-kunjatu għaw bl-Inglis għax xogħol. Trom, għamiltu hekk u xejn. Min jaf kif kien. Dak li għat meta tal-MCC, għat imma fl-istessin hemm missieri. Ġi differenza bej kollok boy u girl, missier jkun sejjer Hercules. Waqt li l-missier. Jien għandi żewġ tibniet, Iġifieri. Kif qed nitkellmu fuq it-tfal. It-tfal ovvjament ma jistgħux jiġu x-show għax m'għandhomx 16-il sena, però x-show li għaddew ta' qabel kienu għamlu lek sorpriża għax kellek il-birthday. Dak l-aħħar special li kelli, l-aħħar 2019 qabel COVID. Iż-żejra mbagħad bdiet tistaqsik ħafna dettalji wara x-show. X'ibdejt tgħidilha? Kif beda jirnexxilek taħrab? Għax dik ovvjament l-ewwel li sbaħ surprise li qatt kelli f'ħajti jiena. U kienu hemm għal xi nofsija xaġek u kien hemm l-aħħar nofsija kelli sketch. Ta' gorilla. Insomma, ta' gorilla. In love, ejja ngħidu hekk. Gorilla in love, in his element. Oh, bdejna għamil sejjes. U x'għamlet tistaqsik il-sejjes? U fl-aħħar wara tajli tipo għalfejn tagħmel ta' gorilla u jien ara mill-ftit li nafek Kevin I'm more than sure li rnexxilek toħroġ minna vera b'mod kreattiv u min jaf kif irnexxilek iżejjina biex toħroġ minna b'mod tajjeb. Kbira fehmet, ġi biex niftehmu. Qegħdin nitkellmu fuq it-tfal iktar minn din is-sena tellajt l-ewwel stand-up comedy għat-tfal biss f'Malta. Jekk m'iniex ser żball għax naqra proud biha wkoll, naħseb worldwide imma għadni rrid nagħmel riċerka. Ir-riċerka sew. Pure stand-up għat-tfal. Issa kun onest. X'ti preferi, udjenza ta' tfal jew udjenza tal-kbar? Pala udjenza dejjem sabiħ il-kbar għax tara l-kbar għandhom bżonn iktar, ankun onest, it-tfal jiġi naturally li ferħanin, nisperaw ħafna. Imma l-fil li tara 200 tifel u tiflajiet u ma nistax. U tfal biss kien hemm, ma stawx jidħlu l-adulti. Le. Ma nerġax nagħmel hekk, ġifieri. Għaliex? Għax tumaċċu, waħdi kontu, anzi kelli żewġ ħbieb nisa. Però nistgħu ngħidu li fil-futur ħajkun hemm iktar stand-up comedy ta' tfal? Naħseb nagħmilha mixed, ngħidu hekk, that's my dream. Issa. Waħdi mhux ħanerġa' nagħmel Owen. Ħadd kedda kbira ġifier. Għax ġieli mbagħad jitilfu tafint. Id-direzzjoni. Mbagħad terġa' twaqqafhom, jitilfu lek naqra il-bilanċ, il-flow tal-script, ġifieri tot iktar attent, ngħidu hekk. Isma' kif, għax qed nara kien kollu tħares, inti tkellimni, kien kollu tħares lejn il-kaxxa. Ma nkunx naf biex ġejju. Għandek kurżità x'fiha, Le. Għax ma nafx, biex ġej, x'għandek, le. Saving never looked this good. Esprit, level 1 at the point. Kevin, ara, ħanejnek naqra biex tipprova taqta' xawaw ġew. Ikun dejjem fil-oli u għandu r-rix. Fil-oli u għandu r-rix? Ikun dejjem fil-oli u għandu. Le, ta' tkellimni għadu bieċa. Dar raġel, jibżaw il-lasafar. Idejuni ħafna, anka l-ħoss. Le, mela, tamlu li xel-ħoss mux vera, ma' xej, dil-kaxxa vojt. Dil-kaxxa vojt. Imma vera, tibza minnom. Mux li idejuni ħafna, imma x'tagħmel il-belt ma titħolx ħabba l-ħamiem eżempju. Imma dak flop, no problem. Xorta idejuni ta' ġifieri, dak il-ħoss. Meta jiġu. U dilek minn meta kont żejr x'ġara. Le, ara, ma kontx naf l-ewwel net, ġifieri. U darba qiegħed il-hotel kelli meeting, daħt nitkellmu f'snin ilu. U ovvjament indunajt li nibża idejuni għax waqt il-meeting daħlet dil-asfur ġewwa ġew fejn reception area il-lobby u dak il-ħin ara kemm bdejt tiġri minna ħallu. Il-klient ġdid tibqa' tħares lejja għatlix ġara l kemm.
Tila le, għatli ma tal-asfur dejjem jitħola u tila tajem. Għatli ma di tal-axħar, bieċa xol. Fil-kas dawn il-taqaw barra mela. Sweet, Bert, taġi mal-leħi. Kif bdiet il-World Cup? Mill-1 sal-10 kemm tixtieq li tista' tajjad goal f'dil World Cup? Nixtieq ħafna ma nistax. Ma tistax. Imma il-lobit l-oħra tsegwihom jew segwihom xorta l-lobit l-oħra. Ara, jiena nixtieq li Messi jew Ronaldo jirfu l-World Cup. Ġevri, ma t-timijiet tagħhom qed iżżomm. Nixtieq li huma. Għadek tilab futbol kif jew le? Għadni nċekċek xi ħaġa. Għadek. Imma hekk. Il-kelma tilab hija ħaġa inkun hemm. Però ikolkom il-partiti bil-klassifika. Il-baħna l-lig is-sena l-oħra. U l-lig għandu isem uffiċjali minti tajatlu isem ieħor. Il-liga tal-Masters League fejn. Tal-Masters League u inti xtejdilhom. Tal-dropouts, jew xinu le, tal-plus 35. Tal-anzjan, sejdilhom. Tal-anzjani ngħidilhom bibek ngħidulhom insomma. Għax veru. Għax over 35 imbagħad. Over 35, ma maġġoranza over 45, ma 43. Kif awguri għal-weekend li ġej. Napprezza. Jiena ċert li ovvjament ħatamel figura tajba u daw kollha li ħajġu jaraw ħajkunu qegħdin jagħmlu investiment għax il-fatt li tiġi hemmhekk u tagħmel sija tajba vera titħaq u tirrilassa. Sija 10 minuti. Vera hija idea tajba. Nagħmel appell ġi jekk tiġu u ma sibunix fani. Tu xorta. Eżatt, ħalli għal-menu. Le, jiet. Le, ma naħsib li ħajna xilkom ma titux. Kevin, għandi ftit regalizar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla. Fil-fatt, grazzi għal-jogi tiegħek għandna selezzjoni sabiħa ta' tgħid differenti. Ovvjament dan żmien tas-sena m'hemm xejn nisbaħ milli tagħlaq il-ġurnata b'naqra, kif ukoll grazzi għall-Laura Olives għalik għandna varjetajiet differenti ta' żebbuġ li jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek jew ma' pletter żgur ħajrnexxilek toħroġ toma perfetta. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-sera tat-tajba. Ħammorru għal-waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura ħanilabu kontra 30 sekonda ċans tagħkom li terbħu l-flus cash pa' hemmhekk. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Okay. To be or not to be? Be what you want to be. Be Benetton. Be Benetton. Your event made perfect with Camilleri Catering. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarqubċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżjar issi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopa pommima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopa friski pommima. Soup so good, everybody wants some. Jekk ma tarax sintomi m'hemmx għalfejn tinkwieta. Għal-kanċer tal-prostata dan mhux il-każ. Il-kanċer tal-prostata normalment jolqot irġiel minn 50 sena l fuq. Iktar ma tikber, iktar jikber ir-riskju. Ċempel St. Thomas Hospital għal aktar informazzjoni. The perfect gift this Christmas. Hensa. Shop in-store or online at hensa.com.mt.
F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura l-prime time minn hawn ftit ieħor ħanilabu kontra 30 sekonda, però qabel nixtieq nfakkarkom li aħna u Kamilleri tal-Ħelu nixtieq nkunu nafu minnu l-kollega favorit tagħkom. U fil-fatt meta tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni, il-kollega favorit tagħkom jista' jerbaħ hamper grazzi għal Kamilleri tal-Ħelu. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni, tridu tibatulna ritratt tal-kollega favorit tagħkom jew inkella tagħkom flimkien mal-kollega favorit tagħkom. Imbagħad skont il-gosti tal-kollega favorit tagħkom jekk għandu gosti li jħobb tomit ħelwin, jon kella jħobb iktar tomit li huma tomit iktar mill-ħin, jerbaħ hamper li jkun ikkombinat b'mod personalizzat għalih grazzi għal Kamilleri tal-Ħelu. Issa, wasal il-ħin biex nilabu kontra 30 sekonda. Kontra 30 sekonda għandha jackpot ta' 195 euro. Jekk jaslu l-5 risposti tajbin, il-jackpot jintrebaħ. Jekk le, il-jackpot jintiret għal-ġurnata, għal-telefonata li jmiss, mux għal-ġurnata li jmiss. Ħanaraw naqra minn fuq il-linja. Hello? Hello. Ma minnet nitkellem? Rita jiena. Rita, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa' set numru 10? Number 3. Is-set numru 3 għal-jackpot minn 195 euro bis-set numru 3 ser jinżel għal 185 euro, sibna 10 euro negattivi. Tħallix dal-fatta ħarbtek, it-30 sekonda tiegħek ħajitilqu issa. Għadek fiċ-ċans li terbaħ il-flus cash. 2, 1. X'inhu l-aktar kulur popolari tal-karozzi? Abjad. Proset. L-ewwel logħba uffiċjali tal-futbol saret fl-Italja, veru jew fals? Fals. Proset. Kingston, Zuma u Apollo huma tfal tal-ima kantanta Amerikana. Ma fimtix, Kingston. Jekk gallun fi 5 litri, kemm il-gallun għandi bżonn biex ikolli 40 litru? 8. Proset. X'kienu jużaw ix-xufiera tal-karozzi flok indicator irnexxera kittini 3 tajbin. Min għandek rid nisma' Gwen Stefani. Gwen Stefani hija l-kantanta li tfal tagħha jisimhom Kingston, Zuma u Apollo. Il-jackpot baqa' hawnhekk, ħankomplu nilagħbu kontra 30 sekonda għada fl-edizzjoni ta' prime time tal-weekend għax inkunu qegħdin hawnhekk biex tkunu tistgħu tilagħbu kontra 30 sekonda. Qabel ma nħallikom u nawguralkom il-weekend it-tajb, infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Sopop Friski Ommi Ma. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni faċli ħafna. Waqt li nkun qiegħed nagħmel l-appell ta' din il-kompetizzjoni, tridu tieħdu ritratt tal-iskrin tagħkom, ritratt tat-television tagħkom. Dak ir-ritratt li tkunu ħadtu waqt li qed jidher il-filmat ta' Sopop Friski Ommi Ma tibatuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi ombonnici.tv. La darba tkun battu, imbagħad ovvjament trid tħalli f'idejn il-fortuna biex b'mod elettroniku jintażel ismek u tkun ir-rebbieħ ta' din il-ġimgħa u tirċievi rigali d-dar grazzi għas Sopop Friski Ommi Ma. Nawguralkom is-sera tat-tajba, niltaqgħu għada ngħid grazzi lil Zara u nixtieqilkom is-saħħa. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommi Ma, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.